sinjuri ġimgħa oħra bil-programm il-vuċi tiegħek illum forsi taqxejn differenza se nkunu qed nitkellmu ma' 3 MPs tal-Partit Nazzjonalista nibdew bl-MP Francis Amiddemek dwar il-karriri tagħhom professjonali, politiċi u kif illum il-ġurnata waslu biex ikunu membri tal-poplu Malti u hawnhekk fil-Parlament Ewropew kif qatt miegħi għandi l-ewwel MP Francis Amiddemek. Francis, min jafek dejjem jarbtuk wiċċek mal-politika u mal-Partit Nazzjonalista. Allora ma sax ma saqsikx. Meta bdejt fil-politika u x'ħajrek? Il-politika mhux ħajja faċli. Iva, jiddependi kif tiddefinija u xek, għaliex jiena nista' ngħid li kont attiv fil-ħajja politika fi ħdan il-Partit Nazzjonalista prattikament mill-1974. Kont diċajt nieħu interess, kont insegwi anki il-fatt kif il-partit kien jikkommemora jum l-indipendenza, irrid ngħid li kelli f'ċertu sens li iva kienu għaddew 10 snin, però kellek il-Gvern Laburista li kienet jipprova jinjora l-indipendenza. Nista' ngħid li kelli f'ċertu sens il-magħmudija tad-demm għaliex jiena meta kont sejjer l-ewwel mass meeting li attendejt li kien isir dak iż-żmien f'jum l-indipendenza ġewwa Bla Tarbajda kien hemm min ġie fuqi u fil-fatt bid-daqq it-tapon u spiċċajt mal-art u bi black eye li damet numru ta' ġimgħat sakemm għaddiet. U dak kollu għaliex kont għamilt diskors fuq is-sinifikat kulturali tal-indipendenza f'attività li kien għamel il-Partit Nazzjonalista qabel ġewwa ta' Sliema. Mbagħad kont iktar tard fil-Moviment Żgħażagħ tal-Partit Nazzjonalista, kont President tiegħu fl-1985. Mbagħad għamilt mill-87 tajjeb sa 30 sena wara dejjem elett fil-Parlament. U allura l-ewwel kap tal-partit bħala Prim Ministru li jiena servejt miegħu u dan huwa ta' unur kbir għalija kien Edi Fenekadami. Infatti jiena kont f'kull kabinett li kien mexxa Edi Fenekadami bħala Prim Ministru. Għax mill-87 u mbagħad servejt ukoll fil-kabinett anki ta' Lawrence Gonzi u li tkun parti mill-Gvern u li tifforma parti mill-kabinett ta' Ministri taħt Edi Fenekadami wara taħt Lawrence Gonzi u li allura tara dik it-trasformazzjoni kbira li għamilna, trasformazzjoni kbira fl-infrastruttura. Jiena kont Ministru ta' diversi setturi, iva. X'affarijiet forsi Mela le. ħafna żmien Ministru, imma fil-ħin ftit jiena daw kont sodisfatt li kont jien li mexxejthom il-qudiem. Jiena sodisfatt u kull ministeru li kont fih dejjem qatt x'inhi l-isfida għalfejn qiegħed f'dan il-ministeru x'irid nagħmel minnu. Ma ħanibda bl-ewwel wieħed li f'ċertu sens jibqa' l-iktar wieħed li tiftakar kien il-Ministeru għat-Trasport u l-Komunikazzjoni. Kont bdejt bħala Segretarju Parlamentari fl-1990 u mbagħad sentejn wara bħala Ministru tal-istess settur. U fl-1990 kellna bħala parti minn dik il-bidla kbira li kont qed insemmi qabel ta' infrastruttura li nibdlu s-sistema kollha tat-telefon ta' Malta għal sistema diġitali. Kenna wkoll dak li llum nużaw kuljum, kenna li nagħmel il-launch tal-ewwel mobile telephone ta' Malta. Dak kien il-ftehim li konna minna mal-Vodafone meta llum f'xogħol tal-Parlament Ewropew niltaqa' ma' rappreżentanti tal-Vodafone fuq suġġetti oħra nsemmijilhom di. Il-Vodafone kienu waslu lil Malta bħala l-ewwel pajjiż barra l-Ingilterra fejn jagħmlu s-sistema tagħhom u konna introduċejniet mobile telephone kif għandi ritratt kien daqsxejn kbir, konna ngħidu isu ġebla, però dak iż-żmien kien rivoluzzjoni kbira u kont fil-Lulju tal-1990 għamilt il-launch tiegħu u użajt il-frażi "This is it". Illum kull meta nara xi mobile ġdid u nitħajjera xi mudell ġdid, probabbilment nerġa' ngħid "This is it", imma dak iż-żmien verament inħobbhom il-gadgets. Dejjem nara kif il-mobile jew l-iPad jew il-laptop jew ir-riċi sistema ġdida ta' software. Iva, it-teknoloġija baqgħet toġobni ħafna u allura dak kien ministeru li ġabli sodisfazzjon kbir. Ġabli sodisfazzjoni ieħor kbir għax bidla oħra kbira kien li Malta kellha bżonn aeroport ġdid, air terminal ġdid. U kien illura parti mill-inkarigu trasport u komunikazzjoni kienet flimkien ma' Michael Falson. Michael Falson kien ikkonċentra ħanajtek il-parti tal-bini ta' din l-istruttura ġdida li llum ngħaddu minnha kuljum u li nużaw kuljum. Però ridna kemm ipiet tużaha ħafna iktar. Issa nużaha ħafna iktar. Imma kien hemm ukoll il-bidla minn dak li qabel kien jgħidulu Air Terminal Department għal struttura ta' kumpanija
li bdiet b'shareholding kollu tal-gvern, imma li kuna nafu mill-bidunet li tkun il-kumpanija li għadha pitada jkun hemm shareholders il-poplu Malti fiha, kumpanniji barranin, jiġifieri dik li ngħidula illum l-MIA, Malta International Airport. U kelli l-inkarigu li inwaqqaf dik il-kumpanija u li murant il-cabinet memo wara l-ieħor u nispjega kif se naqilbu minn departiment għal kumpanija. U llum l-MIA nitkellmu dwar l-istorja tas-suċċess tagħha. Da għalija jorbot ukoll imbagħad ma' inkarigu ieħor li kelli wara bħala Ministru għat-Turiżmu u għall-Kultura. U dak li nibqa' niftakar hemm huwa il-fatt li kellna nagħmlu bidla oħra radikali. Edifin Akadami u mbagħad taħt it-tmexxija ta' Lawrence Gonzi. Hawnhekk wasanna sa fil-perjodu ta' Lawrence Gonzi u kellna nagħmlu deċiżjoni li ma kienx faċli, illum ukoll neħduha for granted. Li ngħidu f'Malta hemm bżonn jidħlu il-low cost airlines. Tista' timmaġina ir-reżistenza kbira ħafna li kelli mill-Air Malta li ma ridux dak it-tip ta' kompetizzjoni. Imma jina kont diġà qed ngħid lil sħabi anke fil-cabinet li jekk ma ndaħlux il-low cost, it-turizmu se jiġġamja għaliex illum għandek ħafna li jiddeċidu fejn se jmorru wara li jaraw x'inhuma il-flights li għandek fuq low cost carrier jew oħra. Tara n-numru ta' passiġġieri. Tara n-numru ta' passiġġieri illum hija l-qabża fihom. U allura iva negozjati ma' Ryanair mod partikolari, eventwalment anki ma' EasyJet, il-negozjati ma' Ryanair meta taf anki min imexxi mhumiex faċli, imma saru dawk il-negozjati waslu biex jiena nkun fl-Ajruport Internazzjonali ta' Malta għall-ewwel titjira ta' Ryanair. Mument ieħor mbagħad li jiena niftakar ħankun laqgħat forsi bieħor dana jorbot mal-kultura, però kont għamiltu bħala Ministru għall-Ambjent fejn kelli responsabilta wkoll tal-Capital Projects u tax-xogħlijiet kapitali kien il-proġett ta' St. James Cavalier. St. James Cavalier kien stamperija tal-gvern, kien stamperija abbandonata tal-gvern, blinka fl-art, karti, iġvar, tista' timma totalment differenti. U kien struttura wkoll għada Cavalier, ġifieri suppost iżomm in-nies barra. U b'dinnija mingħajr ma tibdel l-istruttura minn barra, anke minn ġewwa li nħoloq dak il-lift ċentrali fiha, dak li kien cistern, dak li kien ġibjun tal-ilma inbidel f'dak li jgħidulu theater in the round, u dak kien ir-rigal lill-poplu Malti għall-bidu ta' dan il-millennium, ġifieri għas-sena 2000. U kelli ir-responsabbiltà totali ta' dak il-proġett. Nista' nsemmi naturalment okkażjonijiet oħra, responsabbiltà għal ftehim fuq il-Valletta Waterfront li llum marbut mas-settur tal-cruise liners, il-proġett tal-Kottonera u proġetti oħrajn. Esperjenza fuq ministeri differenti li tagħtini sodisfazzjon kbir, però li ġanni wkoll mhux biex noqgħod inħares lura u ngħid iva għamilt daw il-proġetti u għamilt dawk l-oqsma, imma li ġanni nsaqsi wkoll x'nista' inkompli nagħmel għall-futur. U ovvjament sa ilek MP matul dan l-aħħar sena. Però f'kull karigu li kellek fil-partit rajt il-bidla tal-Partit Nazzjonalista minn George Borg Oliveira, Edifin Akadami, Lawrence Gonzi, Simon Busuttil, Sejġin Delija. Xiex tfisser di l-esperjenza li mhux kulħadd hu fortunat ħanajtek li jaħdem daqshekk f'partit li jara l-partit jinbidel jiġġedded ikun fil-gvern ikun fl-oppożizzjoni. Jiena fatti ħafna drabi saqsuni fuq il-lealtà u xejn għax jiena li l-iktar element kruċjali fil-ħajja politika huwa li tagħti l-lealtà sħiħa lill-partit permezz tal-partit tkun qed tagħti l-lealtà lill-istess poplu Malti għax inti qed tuża l-ħajja politika biex isservi lill-poplu Malti u kif kellu okkażjoni nfakkar f'xi okkażjonijiet politiċi tal-aħħar għandi s-sodisfazzjoni iva li issa servejt taħt 5 kapijiet differenti tal-partit, dejjem b'lealtà assoluta. Bdejt fi żmien George Borg Olivier, l-ewwel semmej diġà il-Festa tal-Indipendenza fl-1974, kont ukoll nejn f'qasam kulturali, kont mitlub dak iż-żmien anki li nippreżenta avveniment li mbagħad konna waqqafnieh it-tfajla nazzjonalista u għandi ir-ritratti jiena mal-finalisti flimkien mal-kap tal-partit dak iż-żmien George Borg Olivier, komplejt mbagħad fi żmien Edifin Akadami, semmejt il-parti fejn jiena servejt miegħu bħala Prim Ministru, però anki qabel l-elezzjoni tal-1987 jiena kont naħdem biex intiegħu pereżempju anki biex ipproduċejt flimkien ma' Michael Frendo ktieb li jirrappreżenta il-mass meetings differenti kollha li konna minna bħala parti biex jinwastu l-messaġġ lill-poplu Malti tal-ħtieġa li nagħmlu il-bidla kbira nazzjonali. Mela ma' Edifin Akadami, eventwalment ma' Lawrence Gonzi ukoll taħt Simon Busuttil u issa ma' Adrian Delija. L-importanti ikun hemm min ikun hemm fit-tmexxija tal-partit naħdmu kollha kemm aħna
favur partit maqut bħala forza politika kbira li l-pajjiż kollu għandu bżonn u li tuża dik il-ħidma politika mbagħad biex tagħmel li tista' favur il-poplu Malti kollu u l-pajjiż tagħna. Bla dubju, grazzi ħafna Francis tal-li sibda tal-ftit ħin biex nitkellmu flimkien. Nawguralek fil-ħidma tiegħek fil-ġimgħat u x-xhur li ġej. Grazzi ħafna. Grazzi. U issa għandna magħna lill-MEP Roberta Metsola magħha wkoll se nkunu din nitkellmu daqsxejn dwar il-karriera tagħha kemm hawnhekk fil-Parlament Ewropew kif ukoll qabel. Roberta nħidok ħafna lura fis-snin jiena. Studenta, ġifieri ovvjament il-karriera politika tiegħek bdiet minn meta kont studenta, imma kif kienet il-ħajja ta' studenteska tiegħek tqabbilha mal-istudenti tal-lum? Kien żmien diffiċli għaliex il-Partit Nazzjonalista kien fil-Gvern imma battak kontinwu kontra il-viżjoni tiegħu li jdaħħal lil Malta fl-Unjoni Ewropea. Jien għalhekk tħalt fil-politika, ingħaqadt niftakar mal-Kumitat. L-Unjoni Ewropea kienet li ġibitek. Eżatt. Tispjega kollox il-fatt, poġġi kollox fil-kuntest. Kien kont ingħaqadt fil-Kumitat tal-MZPN ta' Taslima, għaliex dak iż-żmien minn għalija il-gżira minn fejn jiena ma kienx hemm u ngħaqadt ma' dak il-Kumitat. U fis-sixth form mbagħad tul l-università mbagħad fin-98 bdiet meta l-Partit Nazzjonalista reġa' daħal fil-Gvern u il-pjan li aħna nidħlu fl-Unjoni Ewropea reġa' rpilija, għamilt jiena weda miegħi nnifsi li ser nidħol fl-Istudenti Demokristjani Maltin u nagħmel kampanja fl-Università tul is-6 snin li kont hemm biex nikkonvinċi lil sħabi studenti li forsi ma tantx kienu interessati u ma tantx kienu jafu xi tfisser li tkun membru tal-Unjoni Ewropea, nispjega x'inhi l-Unjoni Ewropea u għalfejn hija importanti. Ġifieri niftakar kont immur minn fakultà l-oħra bil-leaflets waħdi bħal SDM konna nagħmlu kampanji sħaħ, konna nagħmlu Europe Week on Campus, konna nagħmlu debates, konna nġibu persuni li jirrappreżentaw pereżempju l-NGOs fuq l-ambjent li dejjem kienu favur li nidħlu, l-NGOs fuq il-libertajiet ċivili li dejjem kienu favur li nidħlu, konna nġibu dak iż-żmien il-Prim Ministri u il-Ministri inkarigati biex jiddiskutu bejnietom. Kienet diskussjoni taħraq ħafna. Isu dak iż-żmien ma kenniex għażla ħlief li noħorġu fit-toroq, li mmorru fil-pjazzezz, li nqasmu l-leaflets, li nagħmlu kampanji fejn aħna konna nimlew niksu pereżempju in-notice boards madwar ir-roundabout tal-Università. Immorru sixth form Junior College konna batti bekki kbar mal-kollegi tagħna dak iż-żmien jirrappreżentaw il-Partit Laburista u ma konniex nifhmu. Kellna ngħidu maħna hemm affarijiet forsi tista' tgħidilhom negattivi dwar l-Unjoni Ewropea, ma żgur ma kinitx fuq iż-żgħażagħ, fuq l-istudenti, fuq l-ambjent, fuq l-affarijiet li għalina, fuq it-teknoloġija, fuq l-opportunitajiet li morru nistudjaw li għalina kienu assolutament il-ħolma tagħna li minn gżira żgħira f'nofs il-Mediterran ningħaqdu ma' suq daqshekk kbir. Kienet kampanja suċċess illum meta tħares ħura. Kampanja suċċess imma mhux mingħajr problemi sal-aħħar. Niftakru għal Fezzanti jiddikjara l-partnership rebaħ, niftakru aħna konna bħala studenti ħriġna niċċelebraw, il-Partit Laburista ħareġ iċċelebra wkoll. U għalhekk hemmhekk niftakar ġifieri l-leadership u l-viżjoni li kellu Edifen Akadami u l-Partit Nazzjonalista dak iż-żmien li verament wassal lil dwar il-pajjiż f'sitwazzjoni fejn illum kulħadd jaqbel dwar l-Unjoni Ewropea. Anzi ma lajx issib il xi attivist fil-Partit Laburista jew anki persuna eletta fisem dak il-partit li jipprova ibdel l-istorja, ma tajb li qegħdin hawnhekk biex infakru ilu. L-istorja ma tista' tinbidel qatt. Għatli ħriġtu tiċċelebraw meta referendum intrebaħ, mbagħad komplejt tistudja barra minn Malta. Ekku, mbagħad li għamilt, mbagħad il-mamma kienet qalt li jara wara 6 snin università, issa ser tibda taħdem, għattila le, hemm possibilità li nkompli nistudja fuq il-politika u l-liġi Ewropea. U mort il-Belġu, il-College of Europe, il-Kolleġġ tal-Ewropa, fi Bruges, kull min jiġi Brussels u hemm ħafna Malti li jiġi Brussels dejjem imorru, il-one day trip imorru Bruges jħobbuha ħafna, hija bel sabiħ, hemmhekk hemm kulleġġ importanti ħafna fejn 200 persuna kull sena tigradwa fil-liġi u fil-politika Ewropea. U jiena kont mort hemmhekk suppost għal 9 xhur imma fl-aħħar mill-aħħar kienet għal 6 xhur. U l-istorja tkompli, ħasaqsini jew ngħidilha jien. Naħseb it-telespettaturi qed jistaqsu jien maġġara wara 6 xhur. Mela mbagħad eżatti wara li tħallna fl-Unjoni Ewropea, ġifieri fl-ewwel ta' Mejju 2004,
Dak kien xi 6 ġimgħat qabel l-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew. U niftakar kien ċempilli Lawrence Gonzi, kien Prim Ministru dak iż-żmien. Eżatti, ġifieri 6 ġimgħat qabel l-eżamijiet li kelli. U għalli inti għandna bżonnok biex toħroġ għall-Parlament Ewropew. Għatlu jien, għatlu ħadd mill-familja tiegħi qatt ma kien fil-politika. Flus m'għandix, riżorsi m'għandix. U l-mama l-papa vera ħajjeħdu qata għalli ser nitlaq mill-istudju. Għatlu jiddispjaċini ma rrid ngħidlek le. Iċempilli 5 minuti wara Joe Saliba, dak iż-żmien Segretarju Ġenerali, u għalli smajt li ħirġa għall-Parlament Ewropew, għada niddikjaraw kun ħabruk. Għalli tinżel. Il-kampanja kienet diġà bdiet, fil-fatt l-ewwel riklam jew l-ewwel poster tal-kandidati tal-Parlament Ewropew ma kontx hemm jien, kont għadni ma wasalx, kelli nġemma biex innaqbad ajruplan, kelli nikkonvinċi lill-kulleġġ biex nagħmel l-eżamijiet wara l-elezzjoni, fil-fatt għamilthom f'Settembru u għaddejt u gradwajt. Il-mam id-dadi naħseb għadhom qatt ma ħafru ili di, għalla volja llum l-ikbar supporters li għandi, imma qatt ma ħafru ili li battu tlaqt mill-istudju hekk, imma xorta gradwajt u xorta għamilta. U kienet kampanja bellezza fil-fatt fi żmien 6 ġimgħat imbagħad wasal tal-elezzjoni, irċevejt kważi 6,000 vot fl-ewwel att, ġifieri kienet kampanja ta' suċċess għalija, anke l-fatt li ma morx ħażin ħafna, imma mor tajjeb għal dak il-fatt li jiena kont għandi kandidata ġdida u ma kien jafni ħadd. U b'kun jom diffiċli tedesko trikka sumbandum komna nikkomplikaw ma somma issa sempliċi. Issa jafuk żgur, Roberta Metz. Issa jafuni anzi jgħiduni Metz fit-triq, Metz. U bas wara, ovvjament wara dik l-elezzjoni komplejt taħdem fi Brussels dar Malta. Mal-gvern. Bħala avukat mal-gvern kont nagħmel il-kawżi tal-Unjoni Ewropea, kont nagħmel il-liġijiet dwar l-immigrazzjoni, terrorizmu, s-sigurtà. Kont nejn l-Prim Ministru kien għadu Lawrence Gonzi fin-negozjati ta' trattati. Kont jisni bażikament kull meta jkun hemm xi kwistjoni legali kienu jgħidu wara naraw Roberta x'taħseb u jiena kont ningħaqad. Ekku, l-affarijiet ma tantx inbidlu anke llum, għadhom sal-lum in-nies iċemplu l-isma' għandna dik kwistjoni legali, kif tista' tispjega ħilna? Ovvjament dak iż-żmien, ġifieri mid-2004 sa meta ġejt eletta, iżżewwiġt kelli 3 tfal, sandi r-raba wieħed, kelli r-raba tifel waqt din il-leġislatura, esperjenzi li ma tinsihom qatt, alla volja jimxu pass mal-ħajja politika tiegħi. Ġifieri jiena kull min jarani fuq xi ajruplan bl-4 tfal li huma jgħidu din imma dik hija ħajja tiegħi u tant kemm bil-fors. Ġifieri naħseb kull omm, kull mara li taħdem, kull ġenitur irrid jipprova jlaħħaq max-xogħol u mal-familja, dan u x-xogħolna. Ovvjament li tkun MP huwa iżjed diffiċli għaliex mhux xogħol tidħol fit-8 l-uffiċċju u titlaq fil-5 u tiċċekkja l-emails qabel torqod. Le jiena inqatta kull ġimgħa nkun preżenti kemm fi Brussell kif ukoll f'Malta jew f'Għawdex għax nitla' Għawdex kull ġimgħa biex nagħmel l-appuntamenti tiegħi u nattendi konferenzi u nagħmel house visits. U hemmhekk il-fatt li inti tqatta 3 ijiem jew 4 ijiem minn pajjiż għal ieħor ifisser li tittara tfal ir-raġel fejn se jkun, il-mama tiegħi, il-mama tar-raġel, il-papa tiegħi, il-papa tar-raġel mejjed u allura għandu l-mamma biss, imma hija ġifieri organizational logistical challenge. Namluha 6 xhur, ġifieri fil-fatt xi kultant jgħidli xi ħadd isaqsini jkun hemm xi attività f'xi każin tagħna. U jgħid l-isma' dakinhar tista' tiġi tkun xi 4 xhur ilu, xi 4 xhur oħra ngħidlhom sissa ma nistax għaliex mhux se nkun hemm, imma ħanirranġaw, nġebbel ir-raġel nirranġaw u nagħmel mezz biex nasal. Hija challenge imma huwa l-isbaħ xogħol li jista' jkollok li tirrappreżenta jsek tkun ambaxxatur tal-Maltin u l-Awċin fi Brussell u f'Malta li tagħmel id-differenza vera, id-differenza fil-ħajja tan-nies. Baqgħna minuta waħda 60 sekonda. Issa ilek 5 snin, MP, ovvjament baqa l-ħar sena qabel elezzjoni li jmiss. Kif kienu daw il-5 snin? U anka rabta ma' xogħol għaliex. U kienu fost l-isbaħ snin ta' ħajti. Jiena dejjem rajt il-Parlament Ewropew bħala Parlament tal-Maltin kollha. U allura tweġġa li l-Partit Laburista u l-attivisti tiegħu jattakkawna li aħna tradituri li aħna qed nagħmlu ħsara lil Malta, mentri aħna jienu sħabi u minn hawnhekk nixtieq nitkellem dwar l-esperjenza tant sabiħa li jiena naħdem
ma' David Kaza, ili naħdem mindu konna qed nagħmlu l-kampanja referendum biex Malta tidħol fl-Unjoni Ewropea u Francis Amid-Dimek li tant naħdmu fuq komitati differenti, opinjonijiet li aħna u opinjonijiet professjonali nistgħu nġibu kollha madwar mejda u naħdmu bħala tim. Ma tistax tajt hekk dwar kull delegazzjoni u allura hija ta' pjaċir li jiena qiegħda hawnhekk li nagħmel differenza fil-ħajja tal-Maltin u l-Awċin. U hekk se nibqgħu nagħmlu, ġifieri kull min jaħseb li għax ħajjarna traditurju joqogħdu jagħmlu npoġġuna fuq il-faċċata tal-gazzetti mhumiex ser iwaqfuna, aħna nafu x'inhu tajjeb għal Malta u għawdex, dik huwa it-tir tagħna, dik hija l-viżjoni tagħna ser kompli naħdmu sakemm verament inkunu nistgħu naslu f'sitwazzjoni fejn il-Partit Nazzjonalista jerġa' jkun fil-gvern. Minn qalbi inaugural, Roberta, grazzi. Mija jissandi l-MP David Kaza, l-iktar MP ovvjament li ilu fil-Parlament Ewropew, jaf il-kurrituri kollha nistgħu ngħidu hekk tal-Parlament Ewropew u hekk Strasburgu u anka fi Brussell, però ħanieħdok minn qabel issa, żmien qabel kont fil-Parlament Ewropew, żmien meta bdejt taħdem, meta ta' żgħira, nafu li kont viċin ħafna ta' Guido De Marco, kulħadd jaf il-Guido De Marco, dak iż-żmien kif kien, ġifieri meta tqabbel forsi mal-lum. Bdejt 19 sena naturalment, illum għandi 50. Tħal taħt, naħdem taħt il-tmexxija tal-Ministeru tal-Ġustizzja u l-Intern dak iż-żmien tal-Professur Guido De Marco, mbagħad eventwalment kellu l-Ministeru tal-Affarijiet Barranin. Naturalment rajt tibdiliet kbar isiru fil-istituzzjonijiet tagħna, fil-Korp tal-Pulizija pereżempju, fejn ta' input qawwi ħafna biex ikonna korp serju. Il-qasam tal-ġustizzja, naturalment mbagħad idħul ta' Malta fl-Unjoni Ewropea fi hawnhekk ukoll taħt it-tmexxija ta' Edifin Akadami, il-Ministeru tal-Affarijiet Barranin, taħt it-tmexxija ta' Guido De Marco, rajt il-proċess jinbeda fejn aħna kellna bżonn li nibdew ninnegozjaw. Ma kienx żmien faċli. Żgur li le, anzi, hemmhekk sibna bħala pajjiż, naturalment Edi u Guido reżistenza minn diversi pajjiżi li kienu jaraw nażar, li ma kienux jafdaw li xi darba jkun hemm il-Partit Laburista fil-Gvern. Daw xi darba qatt iridu nikdbuhom naturalment, imma l-insistenza. Lissa ħjalli, daw nżommuhom għal iktar tard. Imma l-insistenza, l-persistenza ta' Guido u ta' Edifin Akadami, naturalment komplet u il-ħasra kienet li mbagħad tlifna l-Gvern. Allura meta rġajna rbaħna l-Gvern fil-96, meta rġajna mbagħad fil-98 rbaħna l-Gvern, ridna nirreattivaw l-applikazzjoni, u mek kienet iktar diffiċli. Kulħadd jiftakar il-famuża switch on, switch off. Li kienhom il-Malti ma tistgħux nawel tibdew mbagħad tbidlu fenkom isserġajtu bidiltu. Allura naturalment biex irreattiva l-applikazzjoni Guido De Marco kienet diffiċli ferm. Però nerġa' ngħid grazzi għalih tal-limt ħafna kif tinnegozja, diplomazija, kif tagħmel network ma' pajjiżi diversi, ma' politiċi diversi. Importanti il-network, għaliex inti iktar ma jkollok network kbir, iktar issolvi il-problemi. Il-Parlament Ewropew, differenti mill-Parlament. Fil-fatt hawnhekk fil-fatt nużadik is-sistema ħafna. Mbagħad Malta kienet waslet biex tidħol fl-Unjoni Ewropea, imma l-Unjoni Ewropea kienet konvinta minnha, imma l-poplu Malti kien hemm dik il-kampanja ħarxa u inti kellek ir-rwol. Qabel dik, però irrid ngħid li kellna bżonn ninnegozjaw. U jiena fortunat li mbagħad il-Ministru tiegħi tal-Affarijiet Barranin ta' kien Joe Borg, illi Joe Borg mbagħad kellu problema ta' kif issa ħan ninnegozjaw. Għax dik kienu kruċjali dawk il-negozjati chapter by chapter, kellna tim tajjeb ħafna ta' negozjati, immexxi minn Richard Kakija Karwana, Patrick Tabona, Simon Busuttil. Naturalment jiena kont mmexxi l-Musec, il-Musec kien l-organu fejn inti il-chapters jiġu diskussi wkoll mas-soċjetà ċivili, mal-NGOs, mal-korpi kostituiti, mal-partiti politiċi. U naturalment hemmhekk allura in-network tiegħi beda iktar jikber. F'dak il-perjodu mbagħad kellna l-Moviment Iva. Allura kif qed tajjeb inti ridna għax Edifin Akadami kien iddeċida li jekk nidħlu xi fl-Unjoni Ewropea għandha tkun għażla libera tal-poplu Malti. U naturalment kellna kampanja ta' sena u nofs madwar Malta u għawdex kollha, niftakar momenti eċċezzjonali. Roberta kienet miegħi dak iż-żmien fil-Moviment Żgħażagħ, allura Roberta niftakar ħafna iżgħar milli llum ma tantx inbidlet ta' fil-verità.
Imma kienu momenti fejn kellek l-element żagħżugħ baqbaq fil-kampanja kollha. Kenna l-Joe Saliba, segretarju ġenerali, naturalment ħadem ħafna bħala partit ukoll biex ikonna parallel lines ta' tmexxija tagħna u naħseb kienet waħda mill-ikbar suċċessi ta' ħajti. Ġifieri naktajd li l-imkien l-iktar moment fejn fraħt għal Malta, għal Partit Nazzjonalista naturalment li tant inħobb u għalija kien il-moment fejn intrebaħ il-referendum u sussegwentement xar wara. Żewġ kampanji wara. Żgurax dottor Alfred Sant, il-lum huwa kollega tiegħi u maċċettax dak ir-riżultat liberu, maċċettax il-verdett tal-poplu Malti u allura tajjeb għamel tajjeb dottor Edifene Kadami illi immedjatament sejjaħ elezzjoni li ntrebħet reġgħet mill-Partit Nazzjonalista u li mbagħad ftit tal-ġranet wara ġranet li talmen Dottor Edifene Kadami, Guido De Marco bħala President, Joe Borg bħala Ministru Affarijiet Barranin, it-tlieta li naħdimt magħhom fuq dal-issue flimkien mal-tim ta' negozjati fateni ġiet firmat it-trattat biex Malta tkun se tidħol fl-Unjoni Ewropea. Sena wara l-ewwel elezzjoni tal-Parlament Ewropew u inti u Simon Busuttil kontu l-membri parlamentari eletti tal-Partit Nazzjonalista. Jiena biex ngħid il-verità kien jgħid li qegħdi minn qabel. Issa ngħaddu jekk nidħlu inti tikkontesta wkoll ngħidlu le, ma naħsibx li nkun tajjeb li mmur noqgħod inħabbat il-bibin tan-nies. Però mbagħad ċempi li Dottor Lorenz Gonzi għax imbagħad sussegwentement Dottor Edifene Kadami sar President u Dottor Lorenz Gonzi kif eżatt sar kap tal-partit u Prim Ministru u batalija u għalli rridek. U Lorenz Gonzi għatlu iva. U Lorenz Gonzi għatlu iva. Għaliex Lorenz Gonzi naturalment ħadimt miegħu qabel meta kien viċi kap u meta kien anka Ministru tal-Qasam Soċjali li kien wieħed mill-aħjar Ministri fil-fema tiegħi fil-Qasam Soċjali, anka wieħed mill-aħjar Prim Ministri li kellna biex ngħidu kollox ta' speċjalment kif ħalla l-ekonomija għal dal-pajjiż. U għatlu iva, konna tim tajjeb ħafna kien hemm Roberta wkoll dak iż-żmien u Simon Busuttil naturalment li mbagħad ġie elett l-ewwel Simon u mbagħad jien pajtaw it-tieni terminu u mbagħad irġajna jienu Simon, però mbagħad Simon sar kap tal-partit, Roberta ħadet over, tellajna l-ol darba it-tielet siġġu li kienet ukoll waħda mill-mumenti sbieħ ta' ħajti illi fl-aħħar il-Partit Nazzjonalista ma baqax minoranza u tela Teris Komodini Kakija li nselmela minnaw kellna momenti sbieħ ħafna wkoll ma' Teris u issa naturalment għandna lil Francis Zamiddemek li kif taf tajjeb inti għandna tim tajjeb ħafna, naħdmu ħafna flimkien, tim li nifmu l-xulxin u rrid nirringrazzjahom li speċjalment meta jkollok momenti ta' sfidi, jkollok attakki mill-Labour Party u attakki minn nies viċina ħafna ta' Keach Kembri u ta' daw. Għandi żewġ kollegi u l-istaff tagħhom, inkluż int, illi tkunu viċin tiegħi għaliex ikunu momenti mhux daqshekk faċli, però jiena kapaċi nżomm sod għaliex jiena hekk mallem fil-Partit Nazzjonalista, jiena ma naqtax qalbi u daw il-ġlidiet illi. Tallimt sew minn żmien Guido De Marco kellu l-istess attakki. L-attakki personali naturalment u l-attakki fuq il-ħajja tiegħi ma tantx jagħmluk ferħan, ninkwiet iktar għall-familja tiegħi milli għalija fil-verità. Għandna esperjenzi korru f'dal pajjiż, jiġifieri inqatlet ġurnalista li kienet ħabiba tiegħi wkoll, Defni Carola Galizja, u naturalment dawn jagħmluhom biex jitfgħu pressjoni fuqek. Jiena li minix ħanaqta qalbi, dak li nbeda fil-Parlament Ewropew irid jitkompla, irridu naraw l-istituzzjonijiet ta' Malta li suppost qegħdin hemm biex jiddefendu liċ-ċittadini tagħna. Neqgħu naraw li jsiru istituzzjonijiet kif suppost Ewropej. L-aħħar ftit sekondi, il-karriera tiegħek fil-Partit Nazzjonalista ħaditek minn mexxejja l-ieħor, tibdil, però il-qalb dejjem baqgħet. Hemm tieqfa wkoll. Iva jiena kelli l-onur u l-privileġġ ngħid li bdejt taħt Edifene Kadami, komplejt tad-Dottor Lorenz Gonzi, u mbagħad Simon Busuttil naturalment kien ħabib tiegħi għax kien imexxi l-MIC anke wkoll meta jiena kont immexxi il-Moviment Iva u anke segretarju tal-Music, u issa naturalment il-Adrian Delija. Kulħadd għandu l-istil tiegħu, kulħadd għandu l-mod ta' kif jagħmel il-politika, nirrispettom kollha naturalment. U rrid li l-lum qabel għada il-kap tal-Partit Nazzjonalista jsir Prim Ministru, dejjem għalhekk ħdimt għaliex jiena nemmen li kull kap ta' dan il-partit, kull meta kien Prim Ministru, tajjeb ikollna biss f'moħħna ħaġa waħda kif se nagħmlu l-ħajja ta' kull individwu f'pajjiżna aħjar. U naturalment dawn huma valuri importanti, valuri li jiena nħaddan, valuri li l-Partit Nazzjonalista jħaddan u valuri li kull kap tal-Partit Nazzjonalista ħaddan. U allura ninsab onorat u nerġa' ngħidlek privileġġjat li jiena kelli
il-fortuna li naħdem ma' dawn il-kapijiet kollha. Grazzi David Grazzi. tal-ħin tiegħek u nawguralek ovvjament fil-ħidma tiegħek fil-ġimgħat u x-xhur ġejjin. Grazzi.